Il-Partit Nazzjonalista tilef il-fiduċja fis-sistema ġdida tal-att tal-voti e kif jidher li l-mod kif taħdem din is-sistema inbidel mill-kumpanija li programmata mingħajr ma ġew konsultati r-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista. Skont il-Kummissjoni Elettorali lanqas l-uffiċjali tagħha ma ġew avżati li se jsir xi tibdil. Skoprejna, mhux għax qalulna, imma għax indunajna, illi s-sistema tal-scanning, iż-żone ta' fejn jiġi skenjat, l-erja ta' fejn jiġi skenjata mid-dokument tal-vot ġiet imbabsa. U ġiet imbabsa mingħajr l-approvazzjoni, żgur mhux tal-Partit Nazzjonalista, imma informati wkoll li lanqas bil-kunsens tal-Kummissjoni Elettorali. Iddikjara dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli li f'konferenza tal-aħbarijiet stqar li minkejja li ninsabu qrib wisq tal-elezzjonijiet li jmiss fejn suppost iddebutta din is-sistema għad hemm ħafna nuqqasijiet fiha kif ukoll numru ta' tħassib fost oħrajn għaliex hemm lok ta' xiri ta' voti kif ukoll li s-sistema tista' tinbidel b'mod faċli mingħajr ħadd ma jkun jaf. Illi l-kumpanija nfisha mingħajr l-approval ta' ħadd setat tiġi mbabsa waqt il-proċess. U li kieku ma xiex indunaw il-rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista, allura donnu ma kien se jsir jaf ħadd. Kif kien biss grazzi għall-osservaturi tal-Partit Nazzjonalista illi sar magħruf li s-sistema nbidlet biex l-ammont ta' voti li ġew rifjutati mis-sistema għaliex kien hemm xi dubji dwarhom naqas drastikament bejn l-ewwel u t-tieni test. Minkejja dan hemm ukoll diversi nuqqasijiet fost dawn voti li kienu markati b'modi simili iżda li uħud minnhom ġew rifjutati u għaddew għal assessjar manwali waqt li oħrajn ġew maduda, kif ukoll voti li ġew maduda meta suppost għaddew għal assessjar manwali. Għalina is-sistema kif inisa llum falliet, għalina s-sistema kif inisa llum ma hix aċċettabbli. U ma nistgħux nużawha fl-elezzjoni li ġejjin. Fid-dawl ta' dan il-Partit Nazzjonalista ddikjara li l-fiduċja tiegħu f'din is-sistema tnaqret u li issa sta l-Kummissjoni Elettorali li tara li kollox jimxi kif suppost u jitwieġbu l-mistoqsijiet li qed iqumu biex din il-fiduċja terġa' tiġi restawrata.